tat-televiżjoni li tas-sekwiet issegwu dan il-programm sew fuq it-televiżjoni u dawk li intom issegwu dan iċ-channel fuq il-Facebook u anke fuq il-YouTube. Il-lejla qed nassumi li ħajkun hawn bosta minnkom li ħataraw dan il-messaġġ għall-ewwel darba jew qed issegwu dan il-Ministeru din il-pjattaforma għall-ewwel darba. Għal raġuni minħabba it-tip ta' messaġġ lillum bl-għajnuna tal-Alla ħawwaslulkom. Allura, isimgħu sew, iftħu widnejkom sew, u għajja nitolbu fl-imkien, kulħadd jitlob miegħi issa stess. Missi qaddis, kellimni lejla mill-kelma qaddisa tiegħek. Mulej, nirringrazzjak tal-kelma, tal-verità, tal-imħabba tiegħek, tal-ħnina tiegħek. Kellimni llum bil-kelma qaddisa tiegħek u għallimni, trasformani u għatini revelazzjoni. Mulej nirringrazzjak minn qabel li l-Ispirtu tiegħek qed jaħdem fija u jkompli jitrasformani biex insir nixbaħ dejjem iktar il-Ġesu Kristu Sidi. Amen. Illum, eżis sew River of Love, familja River of Love sew hawnhekk u sew madwar Malta u Għawdex. Ħa nitkellem fuq xi ħaġa li wara li rajt il-programm ta' Popolin li sena ilu jiena kont fuqu, irrealizzajt sa ċertu punt ixxokkjajt ruħi u sa ċertu punt ma għamilx hekk. Imma ma tistax tieħu for granted li dak li jiena u inti nafu bħala Kristjani evangeliċi, pentekostali, apostoliċi, karizmatiċi, amen. Ġifieri, number one, dan ġispirat, dan il-messaġġ, jew ħassejtni li għandi nitkellem fuq, number one għaliex nagħti glorja lill-Alla, b'ħafna Maltin isegwu River of Love. Mhux kollha jiġu hawn, però you're all welcome, imma bosta jħobbu jisegwu il-programm tagħna ħata ħabbejtek. Sewwa u jsegwuna fuq YouTube, jsegwuna fuq Facebook. U għalhekk ħassejtni l-Ispirtu tiegħi il-mulej ma smajtux bi-kliem, ma jkunx l-ewwel darba, ma ħassejtni qisu l-mulej tiegħi li ibni indirizza dan il-messaġġ għaliex inti għandek ħafna madwar Malta li jisimgħuk. Sewwa, allura tajjeb li bħala pastor, bħala apostlu għal dan il-pajjiż, bl-għajnuna tal-Alla u għall-glorja tal-Alla u bil-grazzja tal-Alla, nindirizza dan is-suġġett li forsi għalija huwa ħalib tal-ħalib. Imma l-bosta Maltin, wara li rajt il-programm ta' Popolin, ta' li jitmexxa fuq stazzjon lokali mill-ħabib tagħna Quintin Sherry, li qed mamma mija kemm hawn nuqqas tarfin f'pajjiżna. U ma nistax noħodha for granted li dak li naf u forsi naħseb li kulħadd jafu għax tafu inti u nafu jien, però fil-versens tal-kelma mhuwiex li kulħadd jafu, anzi fil-maġġoranza ma jafux. Għalhekk jiena nifhem li mhux kull min ħajsegwini l-lejla ħajaqbel 100% ma dak li ngħid. Nifhem li kulħadd intitolat għall-opinjoni tiegħu, però llum jiena bħala Ministru tal-Vanġelu Kristjan m'għandix il-libertà moħħkama. M'għandix il-libertà inxandar l-opinjoni tiegħi. Bħala Gordon Manxie, ballerin, kantant, tarxinis, noqgħod jiena nista' nxandar l-irrid għax għandi opinjoni bħala m'għandu kull wieħed minnkom. Ma meta tiġi bħala Ministru tal-Vanġelu, m'għandekx il-libertà tixxandar li trid. Jiġifieri x'naħseb jiena fuq rigward ċertu suġġetti, m'iniex fil-libertà li nemmen li rrid jekk irrid ngħid jew nidentifika li nnifsi ma' Kristjan li nimxi suppost segwaċi ma' Kristu, nidentifika li nnifsi bil-grazzja tal-Alla ma' Kristu, ma' bħal kull Kristjan, minix fil-libertà inxandar l-opinjoni tiegħi. Kull Ministru tal-Vanġelu
jekkux fil-kamp Kattoliku Ruman, Anglikan, Protestant, Luteran, Ortodoss, Kopti, Evangeliku, kull min jgħid li huwa ministru tal-Vanġelu, irid ikun propju xhieda ta' xemm miktub fil-Vanġelu. X'inkella x'ministru tal-Vanġelu tista' jgħin. Sewwa ministru tal-Vanġelu, ġifieri jiena nservi, il-ministru tal-Vanġelu jservi lill-Alla u jwassal l-Alla, jwassal il-messaġġ tal-Alla, il-messaġġ tal-Vanġelu lill-bniedem. Irrelevanti jekk il-bniedem x'jaqbel, jogħġbu jew ma jogħġbux. Sewwa aħna maħniex politikanti tad-demokrazija li aħna nistgħu ngħidu iva u jesser għal kull opinjoni ġdida li tiġi minn Brussell jew minn Washington DC jew whatever. Aħna ministri tal-Vanġelu. U l-kull minnu Kristjan ġenwin hemm affarijiet li ma jistax jgħid jien Kristjan imma di ma nemminix. Bela inti minti Kristjan xejn. Sewwa inti all you're doing is qed tqarraq bik innifsek. Il-programm kien hemm affarijiet punti tajbin li jiena bilt magħhom kważi u kien hemm ukoll punti li bdejt ngħid inħokk rasi ngħid mamma mija. Però l-programm kien fuq il-Knisja. Li f'pajjiż Kattoliku nifhem li l-maġġoranza mal-ewwel ħajaħsbu li qed jirreferu u naħseb hekk kien fuq il-programm naħseb dak li rridu jwaslu qed jirreferu għall-Knisja Rumana Kattolika. Però nixtieq nibda bil-bażiku tal-bażiku. Illum il-ġurnata f'Malta, għalkemm hawn knejjes Kattoliċi Rumani, hawn madwar 40 Knisja Evanġelika Kristjana. Dik hija t-tieni fil-maġġoranza wara l-Kattoliċiżmu. Għandek xi tnejn Ortodossi, għandek xi tnejn Protestanti u għandek xi tnejn oħra Ortodossi. Wara il-Kattoliċiżmu Ruman, f'Malta jeżistu madwar 40 Knisja Evanġelika. River of Love hija waħda minnhom. Bla dubju, River of Love hija l-iktar waħda popolari. Imma mhux l-unika waħda. Popolari mhux għax jiena gustus, dik kulħadd jaf li jien mhux gustus. Imma għaliex nirringrazzja Alla tagħni grazzja u tagħna grazzja li aħna għandna t-televiżjoni allura ħafna jarawna u jsegwuna. Sewwa, halleluja. Anyway. Praise God. Jekk inti ma tiffansjanix, jien niffansjani, tħabbiex għazi. Mhux l-ewwel darba nħuli li nnifsi għal dejt. Tex kemm nieħu pjaġi. Halleluja. Anyway, ċajta flimkien. Mela, number one, il-Knisja ta' Malta, ħana meta ngħidu Knisja ta' Malta, qed nitkellmu b'mod ġenerali, jekk nitkellmu biblikament, qed nitkellmu għal poplu, Knisja hija poplu. Sewwa, naf li anka fil-ħdan il-Kattoliċiżmu, fil-ħdan l-Ortodossizmu, Protestantizmu, Evanġelikalizmu, Pentekostalizmu, Karizmatiċiżmu, ħafna mid-drabi meta ngħidu Knisja qed nirreferu għall-binja. Għalhekk ħafna jgħidu ejja mmorru l-Knisja. Sewwa issa mhix ħaġa ta' barra minn hawn daqshekk billi tgħidlek. Sewwa m'intix tidneb, m'intix tagħmel l-ebda segrileċ billi tgħidlek. Imma il-mentalità mal-ewwel turik li aħna meta naħsbu fuq Knisja subkonxjament qed nirreferu għall-post. Meta l-Knisja hija l-poplu. Il-poplu tal-Alla. Inti u jien il-Knisja. Jekk tiġġarraf din il-binja, jekk tiġġarraf bini li jekk imsejjaħ Knisja, ma jfissirx li ġġarfet il-Knisja. Sewwa, il-Knisja għadha tikber għax Kristu għadu ħaj. U l-ġisem tiegħu għadu ħaj ukoll. Amen? Grazzi Ġesu. Illum il-ġurnata, il-kelma Knisja fil-Bibja tissejjaħ mhux illum minn dejjem insomma, jew bintu żmien, għandek 115 darba fuq il-115 darba il-kelma Knisja tissejjaħ fit-Testament il-ġdid. Hija l-kelma ekklesija. Ekklesija. Il-kelma ekklesija di importanti jeżisaħwa, din hija kruċjali anzi li l-poplu Malti u Awċi jifmu l-kelma Knisja. Issa, jiena titkellem mal-Maltin, ovvjament, imma għada meta titkellem bil-Ingliż, ħafna ħajfmuh bil-Ingliż.
ħafna mill-problemi u challenges tal-Knisja li tiffaċċja f'Malta jiffaċċjawhom pajjiżi oħra fid-dinja. Sewwa ġifieri di mhix ċertu affarijiet mhumiex biss uniċi għal Malta, ma problemi simili għall-Amerika, għall-Afrika, għall-Ċina, għall-Ingilterra, għall-Italja. Nifhem li ċertu problemi u challenges huma komuni madwar id-dinja kollha. Però il-kelma Knisja ġejja mill-kelma ekklesija, l-ekklesija, tfisser, isimgħuha di, tfisser poplu li msejjaħ minn xi ħaġa, minn ġewwa xi ħaġa, għal xi ħaġa oħra. Kolossin, kapitlu 1, vers 13, tgħidlek li Alla ħellisna u trasferina mis-saltna ta' dlamiet u trasferina s-saltna ta' ibnu l-maħbub Ġesu Kristu. Jiena u inti għalkemm aħna għadna fid-dinja, imma bħala Knisja aħna issa sirna parti mis-saltna ta' dawl, is-saltna ta' smewiet. Għalkemm ngħixu Malta ġeografikament, imma fil-veru sens tal-kelma l-pożizzjoni tagħna spiritwali mhijiex Malta, hija fis-smewiet. Allura number one, nixtieq ngħid il-Kattolċi kollha. Għax meta rajda l-programm ta' Popolin, sewwa dan il-kunċett ta' x'in il-Knisja ma ħarġitx. Il-kunċett ta' x'in il-Knisja ma ħarġitx. Dew jitkellmu fuq festi, flus u xogħol filantrofiku li hemm it-tajjeb fih. Imma ċertu xogħol filantrofiku illum il-ġurnata jagħmluh l-NGOs li m'għandhomx jaqsmu xejn ma' Kristu. Qed tifhem għandek liġijiet morali jew tajjeb imma daw affarijiet illum il-ġurnata jistgħu jagħmluhom anka soċjetajiet sekulari. Ma tagħmlekx Knisja b'daqshekk. Allura peress li ħafna ma jafux x'inhi tfisser Knisja, allura għalhekk il-Knisja b'mod anka f'Malta, anka il-Knisja Rumana Kattolika qed bagħti minnha di għaliex aqbad lim Kattolku trid u ngħidlek li madwar 90 jekk mhux 99% tagħhom jekk tgħidlhom xi tfisser Knisja, tafx ħajdulek mal-ewwel ħaġa, jgħidulek dejara. Il-binja fejn imur darba fis-sajf jew darba fix-xitwa, jew nkella darba fil-għajt jew darba fil-miliet, jew nkella jew post fejn xi darba kont inkun, jew nkella xi darba fejn jiġi l-immur neħlisa. Għax dik hija l-mentalità Maltija li ħafna jitkellmu hekk ħammur neħlisa. Illum il-ġurnata ma l-attendenza fil-Knisja ta' Kattolika Rumana naqset madwar ta' fuq il-50% ta' attendenza. Issa, mhux kull min naqas mill-attendenza tal-Knisja Kattolika Rumana bil-forsi ħaġa ħażina, għax hemm minnhom li trasferixxu ruħhom fil-Knisja Kristjana Evanġelika. Kemm minnkom kontu Kattolċi Rumani, ollu idejkom. Kollha kemm intkom. Mela ħanser aħlu rasu lill-isqof tal-Knisja Kattolika Rumana, jekk irid jintaqa' ma' xi Kattolċi li kienu għandhom, jiġi River of Love. Amen. Jiena kont Kattolku, bimħabba u bil-verità ma baqalix għadma Kattolka ġo ġismi. Issa, tgħid li m'għadek temmen fit-Trinità, ma dak mhux għax kont Kattolku, dak għax qrajt il-Bibja. Sewwa, jiġifieri bħala Kattoliċiżmu jien minix Kattolku. Bħala proxmu, il-Kattolċi nħobbhom bħalma nħobb il-Protestanti, l-Ortodossi u inkluż l-Atei, u nirrispetthom u nonorhom bħala umani. Sewwa, imma minix Kattolku Ruman fid-dottrina. Hemm dottrini li naqbel mal-Kattolċi ta' wkoll, ġifieri ħalli nkunu onest ukoll. Ġifieri mhux kollox ma naqblux, hemm dottrini ma naqbilx ukoll mal-Ortodossi, hemm dottrini wkoll ma naqbilx ma' ċertu Evanġeliċi, hemm dottrini ma naqbilx ma' ċertu Protestanti. Ġifieri jiena nemmen li l-bniedem Alla irid ikompli dejjem jikber, isimgħu għadi moħħkom hawn. U iktar ma jiena u inti nikbru, iktar insiru nixbħu suppost mhux il-Isqof jew il-Papa jew il-San Franġisk jew il-Santa Teresa, iktar ma l-Kristjan ġenwin għandu jikber, għandu iktar isir jiġba iktar dejjem lil Kristu.
Il-Ġesu, jiena u inti li d-nżiru nisbħu. Sawa, issa aħna kollha ta' Ġesu jekk inti poġġejt il-fidi tiegħek vera minn qalbek, mhux għax ta' tradizzjonijiet u għax drajt Malta u whatever. Ma jekk inti vera int għajt ma' Ġesu Kristu, għandek esperjenza ma' Ġesu Kristu tajtu ħajtek il-Ġesu Kristu, inti ta' Kristu. Inti mulet minn ġdid, salvat. Però mbagħad tikber. Titkompli tikber. Issa jiena wieħed minn dawk in-nies li l-ebda tip ta' gidba ma nmellisa. Qed tifhmuni? Jiġifieri bħalma ġieli qedtilkom. Il-lom minħobba m'hemmx mara li ħadd irreplejsa l-ommi bħala ommi. Imma jekk ommi tgħid ħmerija, mhux ħanejt għax qalet ommi, all right. Sewwa. Jiġifieri missieri, jew hija, jew ħuti, jew marti, u viċi versa. Inħobbok all right, imma ma jfissirx ħankun lejali għal xi ħmerija, tippretendinix li ħankun lejali. Allura jien lejali lej il-Knisja, jien llum il-ġurnata parti mill-Knisja nidentifika ruħi. Number one fil-ġenna ħansajilkom raskom. Kull min ħajkun fil-ġenna number one bil-grazzja ta' Kristu biss. U għax intaqa' ma' Ġesu Kristu biss. Laqqas għax jiġi River of Love. Jista' jekk tiġi River of Love forsi tkun jien naf klassi iktar għolja. Għedni klassi għolja mhux għax aħna aktar privileġġjati, għax ħafna li ħajmorru l-ġenna ħajkollhom jibdew minn kindergarten bħala training, għax ma talmu xejn. Imma hemm naħseb nies ta' River of Love li veru ma' serji, imħabba li Alla tagħna grazza li għandna ħafna arfin li ħafna mill-Kattolċi laqqas ixommuh. Sewwa. U inkluż Protestanti, ta' inkluż Ortodossi b'kull rispettu mħabba lejhom. Jiġifieri mill-att ta' salvazzjoni ħaġa waħda biss iddaħlek mill-bib tal-ġenna. Fidi f'Ġesu Kristu bħala l-eben tal-ħaj, tittemmi li huwa divin etern li verament għalik fuq is-salib, verament irxoxta ma' t-tielet jum għalik fuq is-salib, jekk inti dan tajdlu mulej tiegħi u għala tiegħi salvani, inti salva. Kun il-ġenna. Tittejx għalih, mhux pappagallizmu. Għax pappagallizmu kulħadd jaf anka dik it-talba anka l-pappagall tan-nanna kien jaf jgħidha, ġifieri ma jfissirx li huwa salvat ta' Kristjan. Sewwa imma jekk inti tgħidha b'rivelazzjoni tkun ta' Kristu tkun salvat. Imma mbagħad titkompli tikber. Issa, iktar jien inni fil-mulej 30 sena. Iktar ma nikber, il-fidi tiegħi qed tiddefinixxi li ħarejla l-iktar hija fidi apostolika, jew fidi Kristjana l qabel kollox. Apostolika, Pentekostali karizmatika. Sewwa? Issa, però that's what I identify the best with. Imma ħankomplu nitkellmu, morru fil-Ktib ta' Mattew kapitlu 16 vers 18. Ara xejn Ġesu. Jiena Mattew 16-18. Jiena ngħidlek in Pietru fuq din il-blata ovvjament hemm talim sħiħ fuq għadi. U Ġesu qal, jiena nibni il-Knisja tiegħi. Isimgħu għadi, isimgħu sew. Kattolċi jeżis, kattolċi ħbib, kattolċi protestanti, ortodossi, evangeliċi ta' kull denominazzjoni li teżisti f'Malta. Ġesu qal, il-Knisja li nibni jien, is-setat tal-infern ma jelbuwix. Isimgħuni aħwa, fid-dinja jeżistu knejjes li s-setat tal-infern jamru fihom. Kattoliċi, protestanti, evangeliċi. L-infern jamar fihom. Issa għal xi ħud għax m'għandhomx għarfien u maqazzenin għax ma jistudjawx u m'hemm bżonn tagħmel xi studju ta' barmena u ta' taqra naqal Bibja trid. Dawk li intom toqgħdu għatajtu twers u għax knisja waħda hemm u knisja waħda hija ta' Ruma. Number one. Żbaljat. Number two. Ġesu fl-Apokalissi jindirizza 7 knejjes differenti. Mela żgur hemm iktar minn waħda. Issa, nifhem fl-ispirtu fil-ġenna ħankunu poplu wieħed, fl-ispirtu daw kollha li vera ta' Kristu, daw kollha vera ta' Kristu, tiġà knisja waħda. Sewwa, imma jiena da bħal ikel. Xut minnkom intom qatt ma tiġu tiklu miegħi jew jiena magħkom għax intom tħobbu tiklu l-junk food. Nħobbok li l-kiva, imma li kelli tħobb tikkol inti ma nħobbux nikol jiena. Allura intom pereżempju fl-ispirituali stess, hemm Kristjani li jħobbu l-mulej u jittolleraw ċertu junk food li jiena m'iniex les li nittollera. Allura waqt li nħobbok ma tax ħammur niklu l-istess ristorant.
Tifhmu? Allura għalhekk qed niddistingwi li bniedem salvat fi Kristu huwa ta' Kristu, jekk għandu l-Kristu twilet minn ġdid. U din ixtieq ngħidha lill-Kattolċi u jalla tasallhom. Jalla tasal l-isqob b'rispettu b'ħabba, jalla tasal għal dak il-qassis li kien fuq il-programm b'rispettu mħabba. Il-messaġġ ta' li għandek bżonn titwilet minn ġdid qatt ma smajtu darba mxandar jiena kemm u jiena kont imur Kattolk il-Knisja Kattolika kull jum. U jiena kont naħseb li ħansir qassis saċerdot Kattolku ġifieri min tiġi titkellem ma' xi ħadd li qatt ma sema' qudies. Jiena kont ngħidilek bl-amment bħal pappagal qudies minn bil-aħħar. Imma il-messaġġ li għandek bżonn titwilet minn ġdid. Jien sa 23 sena kont Kattolku qatt ma smajtu darba dar. Mela hemm ħafna nies imorru binjiet, moħħkom binjiet hekk imsejħa Kattolċi. Però wkoll l-istess Protestanti u hemm xi wħud ukoll anka evanġeliċi mhux f'Malta forsi li huma liberali li wkoll ma jsimgħux għall-messaġġ. Li għalkemm qed imorru binja hekk imsejħa Knisja, però xorta għadhom mitlufa. Qed tabda xi ħaġa? Amen. Mela Ġesu qal il-Knisja li nibnijin is-setat tal-infern ma jalbuwix. Is-setat tal-infern ma jalbuwix. Issa jiena rajt, issa da laqqas huma Kattolċi, jiena rajt bil-grazzja tal-Alla u l-glorja tal-Alla u lilu kull glorja u tifħir unu. Jiena rajt pastors jinħallsu mid-demonju waħsebu wara. U bimħabba ħanejdilkom, anka xi qassiżin għandhom bżonn jinħallsu mid-demonju da. Jekk ngħidilkom stejjer, fil-każ ngħidilkom dal-istejjer għal-Halloween. Ħalli jkunu iktar fi żmienhom. Imma meta ġiet darba għandna soru, li kienet għamlet snin twal soru f'relazzjoni lesbjana mal-madre tgħid kemm għamlet breakdancing mal-art. Pero once again, mux f'kam Kattolku biss dak, anka Evangeliku jeżisti, ġifieri mhux qed inkun bias, qed inkun totalment onest. Pastors meta kont l-Afrika, u anke meta ma kont l-Amerika, pastors jinħelsu jiġu quddiem l-artalu jinħelsu rajt. Min il-Knisja? Fejn il-Knisja? Number one, aħseb fil-konċett ta' Knisja biss. Il-kelma Knisja li tfisser ekklesija li bl-Ingliż tinstema' aħjar u tikkomunika aħjar hija l-kelma called out once. Jiġifieri imsejħa l-barra minn. Il-barra minn xiex? Minn xiex? Il-barra mid-dinja Assissis of Kattolċu tal-Knisja Romana Kattolka ta' Roma. Assissin, pastors, ministri, knejjes u protestanti f'Malta. Bimħabba. Jekk inti sew il-kibrit kar tiegħek, inkluż tiegħi ta' sew l-aġir tiegħi u tiegħek, perfetti ħaħna m'aħniex, ħadd ma perfett fid-dinja, aħna kollha qegħdin fi proċess ta' tkabbir. Però jekk jiena u inti fix-xandir tiegħi, fl-aġir tiegħi, mhux qed ngħix u kontinwament qed ngħix bil-mira ta' kuljum ngħix ħajja konsagrata, nista' nisbalja, iva nisbalja, ma tibqax tisbalja, mill-iżbal. Sewwa, hemm il-maħfra ta' Kristu, hemm il-grazzja tal-Alla. Imma jiena u inti bħala Knisja irridu ngħixu ħajja kontinwament qed ninqatgħu mid-dinja, mhux id-dinja inġibgħu fil-Knisja u l-Knisja se tibda tidher bħad-dinja. Mbagħad jgħidu għax il-Knisja upgrade ruħha jew tittaġġorna ruħha. Il-Knisja jew tittamordernizza lilha nifisha. Il-Knisja vera m'għandha bżonn l-ebda modernizzar għax il-Knisja hija l-ġisem tam raġel bniedem Alla nnifsu Ġesu Kristu li huwa l-istess il-bieraħ. Illum u għada jekk ma jitbiddilx ir-ras, laqqas m'għandu dritt jinbidel il-ġisem sakemm ma tissibx u il-min ikun sar parti mill-ġisem tal-Antikrist minn flok l-ġisem ta' Kristu.
Mela, Aziz Mark Camilleri li inti tkellimt kien hemm statements li qbilt miegħek fuqhom fil-programm. Ma tistax tiġi upgradejat tal-Knisja. Laqqas il-messaġġ ma jista' jiġi upgradejat tal-Knisja. Imma sfortunatament f'ħafna knejjes binjiet ta' knejjes il-messaġġ qatt ma ġie pritkat infatti. Biċċiet ġew pritkati. Titwieled mill-ġdid, jien personali qatt ma smajtu. Li tkollok relazzjoni ħajja ma' Ġesu Kristu biss u li inti tkun lejha li Ġesu Kristu għandek relazzjoni taqbad u tħeġġeġ ma' Ġesu Kristu kuljum. Jien personali. Qatt ma smajtu. Kemm għamkom ġieli semaħu dal-affarijiet li smajtuhom dal-affarijiet. Kemm għamkom qatt ma smajtuhom ma dalidekom. Mela m'iniex waħdi. Mela jiena wint, jiena l-23 sena kont immur knisja li fajnej Alla hemm ċans serju li mek qatt ma kienet knisja fajnejn Alla. Issa jiena nemmen li hemm nies li jħobbu lil Alla fih dan il-Knisja Kattolika ta' Ruma, fih dan il-Knisja Evanġelika, fih dan il-Knisja Protestanta Ortodossa. Imma l-Knisja biss bħalma tgħid l-Iskrittura, Alla biss jaf min huma vera tiegħu. Hekk tgħid l-Iskrittura. Imma qgħidli kif ħadd tkun tiegħu meta inti l-kelma tiegħu ma tikolix, ma taġixxix fuqha. Il-kelma Alla ma tismaħħix ipritkata, jekk tisma' xi ħadd jipritka l-kelma Alla lilek jew nkella jdarsek, m'intix Knisja qalbi. Inti issa minflok Knisja Apostolika sirt Knisja apostasija. Apostata. Fil-Bibja, fil-kelma Alla, jitkellem Ġesu fuq żewġ Alla anka fit-Testament tal-Qdim jitkellem fuq żewġ tipi ta' knejjes, popli. Għandek il-poplu tal-Alla, qaddis u mwara bħal-Alla, mhux perfetta. U mat għandek poplu ieħor li għalkemm jissejjaħ pereżempju fit-Testament tal-Qdim jissejjaħ Ludi, fit-Testament il-Ġdid jissejjaħ Kristjan. Wieħed isejħilhom l-Arusa, l-ieħor il-Qattusa. Jiġifieri, wieħed l-Arusa li jatħejjeli l-nifissa biex tintaqa' ħaż-żwieġ ma' Kristu Sida u li oħra hija l-prostituta. Jiena nemmen li Ruma tagħmel biċċa parti kbira mill-prostituta. U Qattusa għax tiġri marux ma taqtates, tiġri ma' ħafna rġiel bħalma qal Pawlu lill-Knisja ta' Korintu. Għallhom jiena mhux ma' raġel wieħed arrastkom. Tieni Korintin kapitlu 13. Mhux lil Ġesu biss arrastkom jien. Għallhom jien għandi lejra Alla għalikom. Bħal speċi ħaddu mu taqilbu ilu l-Ġesu. Kemm hu messaġġ tajjeb għall-Knisja ta' Ruma di. Issa forsi jiena u inti ma naqilbuhomx iktar issa mal-istatwa u mal-għawda. Għad attent tista' taqlibilu mal-flus. Tista' taqlibilu mal-karriera. Għad attent. Alla m'għandux problema li jkollok il-flus, li jkollok karriera, li jkollok il-ġid, Alla walla ta' ġid. Basta qatt ma jirreplejsja lilu f'ħajtek. Amen. Thank you, Jesus. Allura, ħafna mill-Maltin ma jafx, mela ħanibdew mill-basic. Il-Knisja hija poplu, mhix binja tal-ġebel. Il-Knisja hija poplu li Alla sejjaħ biex jinqata' u jkun distintinwament differenti mid-dinja. Ma tistax kun parti mid-dinja għalkemm fid-dinja m'intix tad-dinja. Inti poplu Kristjan, poplu jekk meta jisimgħuk titkellem jindunaw li inti Kristjan. Poplu meta jarawk taġixxi jindunaw li inti Kristjan. Ara ħanserħilkom raskom. Number 1, aħna naqdu Ġesu Kristu Alla perfett. Ġesu tagħna messaġġ perfett. Il-Vanġelu huwa messaġġ perfett. Tana missjoni, immorru mad-dinja kollha nxandu l-maghfira tad-nubiet. Nxandu l-Vanġelu tas-salda kull min jemmen u jitammet isalva, kull min ma jemmenx jiġi kundannat. Dak huwa messaġġ perfett ten ma jitbidel qatt. Aziz Mark Camilleri, Aziz Quintin. Dak huwa messaġġ ten ma jitbidel qatt. Dak il-messaġġ li Ġesu miet għal midinbin huwa straight, għal gay, għal baj,
għall-adulteru, għall-giddib, għall-ħallil, għall-sakranazz, għall-kulħadd huwa l-istess messaġġ. Ma tbiddel il-messaġġ għall-ebda grupp. Huwa l-messaġġ li jiena u inti għandna bżonn nindmu, nduru mit-triq tat-telfin tagħna u nduru lejn Ġesu Kristu biex inħallsu u nsalvaw. Halleluja! Le l-messaġġ ma jinbidilx għall-grupp tal-LGBTIQ. Kemm hawn minnkom ġewwa River of Love kontu fil-ħajja LGBTIQ ollu jgħidkom. Kunu onesti, come on. Ollu jdejkom għaj, ollu. 1, 2, 3, 4, 5. Sawa hawnhekk 5 hawn illum. River of Love. L-LGBTIQ. Gay, lesbian, bisexual, transsexual. Ismawni, l-istess messaġġ li nippritka xi ħadd li huwa giddib, sakranazz, adulteru, huwa l-istess wieħed għalik. Ġesu miet għalik, Ġesu jħobbok, Ġesu jaħfilek nubitek, sewwa. U jekk inti tittażel il-Ġesu Kristu f'ħajtek, tittamel bħal ma għamilt jien. Ikollok tiċħad lilek innifsek. Xi kultant ikollok ħabtit tiftakar għalilek innifsek, imma fil-versens għal-mala titxorta tittansi lilek innifsek, terfa' salibek u timxi wara. Jekk ma tagħmilx hekk, għamel li trid. ħadd ma sfisurrak biex inti tixħad lilek innifsek, imma jekk titissalva, titixħad lilek innifsek. Jekk titissalva, tittirfa, titġor salibek, pija m'għandek salvazzjoni. U jista' jagħmlu kull rispett, bimħabba. Il-grupp ta' Drakma. Il-grupp ta' Drakma. Sa nipprova nifhimhom għaliex hemm minnhom li għandhom uliedhom LGBTIQ. Għaw xaħat minnkom intom hawnhekk għandkom uliedkom LGBTIQ uliedkom. Għaw xaħat minnkom għandkom għandkom 1, 2, naf li kien hemm familja. Imma hawn nies 3 hemm aħna, 4, ġifieri hawn. Għaliex tiġu River of Love xorta waħda? Għax hawn il-verità. Allora aħna maħniex kontra l-LGBTIQ, jew XYZ, jew KLM2. Aħna maħna kontra ħadd. Aħna għandna obbligu. U m'għandi l-ebda jett, la mis-sema, la minn Ruma, la mill-Amerika, la miċ-Ċina, li nbiddel il-Vanġelu. Jew temnu, jew tiġħdu. Fidejk għamel int. Halleluja. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. So, il-Vanġelu għal kulħadd, Ġesu miet għal kulħadd. Imma trid ikollok relazzjoni biegħu. Biex issalva full stop. Mela, Ġesu perfett, Alla perfett, messaġġ perfett, missjoni perfetta u poplum perfett. Dik hija r-realtà. X'Pawlu jgħid? L-ewwel Korintin kapitlu 4 vers 7. Jgħid il-messaġġ li aħna ninxandru u l-qawwa li tidher minna hija perfetta imma daw il-vessi li mhumiex perfetti. Kemm hawn minnkom indunajt li l-vessa l-għaltejx fija mhux perfett. Għaw xi ħadd minnkom il-vessa li tatkom naqgħod trabel dal-aħħar? Sewwa. Imma ara kemm huwa Alla kbir. Alla jaf li aħna vessi li imperfetti u mimli għadu fija. U xorta għażlek ħabbek u jrid jagħmel u juri l-glorja tiegħu permezz tiegħek. Wow. Halleluja. Thank you, Jesus. Da bħal min jaddi d-daw, jaddi l-wajr da. Mux għanku għandu bżon id-daw. Mux ħatti uħor bis għandu bżon id-daw, għanku għandu bżon id-daw. Jow minn isajjar li kellu l-pizza, mux għanku għandu bżon li kelli. Dak li jina nxanda li l-kom għandu bżonnu jinta. Mem ħadd fuqat, għalek Ġesu Kristu bis, il-ras, il-ġisem ta' Kristu mandu żewġ serjus, kur rispetta ziz kattolċi mħabba għanilkom. Xobba l-Marija. Imma miex ir-ras ma' Kristu da. Il-ġisem ta' Kristu m'għandux żewġ serjus. Waħda ta' Ġesu l-oħra ta' Marija, jew. Ħobba l-Marija, praise God. Ħajja ħobba ħafna iktar minn minnkom believe it or not. Għax ħafna mill-Kattolċi li jitex kemm jiftawni ma' Kattolċi, dismoħħom jidaw biha, jgħidhom dux Marija ħobba li waħda minnha. Amen. Qed tifhem jiġifieri, ejja nkunu onesti u reali. Sewwa. Thank you, Lord. Ġwanni kapitlu 20 vers 21, l-iskrittura li użajnija ħafna dal-aħħar. Bħal mal-missir batlili, jien batlilkom. Kattolċi tal-affaritakom, għax il-pija li ma jimportakomx, ma jimportanix lanqas jien. Għal dawk li intom tal-affaritakom.
kif taraf jekkux il-Knisja li inti tattendi hija tajba? Dej darba qed il-waħda Kattolika. Qedtilha b'kull rispett sister. Qedtilha l-Knisja fejn tattendi inti. Tara nies isalvaw. Jagħtu ħajthom Kristu. Qalt li le. Inti hemmhekk tara nies jinħelsu mix-xitan. Qalt li le. Qedtilha tara nies ifuqu. Qalt li le. Qedtilha li jista' jkun Ġesu jiġi l-Knisja tiegħek. Tinstema' tad-daħk. Bad taf kemm imorru knejjes nies li Ġesu qatt ma jmorru jattendi? Tinstema' tad-daħk. U jekk taħseb li mhix serja di, hemm Knisja fi Ktieb tal-Apokalissi kapitlu 3. Iftħuli! Ħadd ma tisma' ħadd ma tiftaħlu. Qed tagħmlu Knisja, qed tixxirku qed tintaqgħu flimkien u by the way, indunajtu li minn xemmiena. Ħanidħol. Hekk tgħidej fl-Apokalissi kapitlu 3, letteralment, Ġesu qed iħabbad biex jidħol fil-Knisja u qed jagħmlu Knisja u mhux qiegħed hemm. Kemm hawn knejjes hekk Malta? Madwar id-dinja ta' mhux Malta biss. Li Ġesu taħabbat u Ġesu mhux qiegħed hemm? X'inhi Knisja? Basic. Il-Knisja hija l-ġisem ta' Kristu. U l-ġisem ta' Kristu u rasu ma jistax ikunu żewġ affarijiet, żewġ missjonijiet differenti, żewġ messaġġi differenti, żewġ naturi differenti. Hija l-istess. Fejn imur il-ġisem tmur ir-ras. Fejn tmur ir-ras għandu jmur il-ġisem. Għandhom l-istess natura, għandhom l-istess missjoni, għandhom l-istess messaġġ. Jekk il-Knisja li tattendi int m'għandix l-istess messaġġ ta' Ġesu Kristu, aħrab! Morru passaġġ ta' tkexkix. Morru messaġġ ta' tkexkix. Ġala Galatin 1. Għal dawk il-kattolċi li qed jaraw dal-messaġġ, għall-protestanti li qed jaraw dal-messaġġ, għall-ortodossi, anke inkluż evanġeliċi, Ara ma taħsibx li qed naqbes għal xi kamp kontra kamp ieħor. Forget it. Jiena biss nitkellem għal Kristu. Tgħid li inti biex titkellem għal Kristu. Mina xejn, il-ħmara tal-mulej, biżejjed għalik tajjebek, happy? Praise God. Hallelujah. Galatin kapitlu 1, morru. Thank you, Lord. Galatin kapitlu 1. Ara xi jwissi Pawlu l-Apostlu, twissija għalija, twissija għalik, twissija għall-isfijiet, għall-kardinali, għall-assissina, saċerdoti, għall-patrijiet, għall-soriet, għall-kulħadd. Isma, jekk inti m'intix ispissjat, qed nittama li tixtieq is-salva sewwa. Għax tkun spissjat jekk ma tixtieq is-salva. Allura naħseb min għandu moħħu sew jekk m'għandux msieken mankament mentali li nemmen li huma salvati, dawk li għandhom mankament mentali salvati għax mhumiex kontabbli. Imma kull min hu kontabbli qed nassumi li jrid isalva. Mela relevanti x'titlu inti ta' moħħok hemm. Galatin kapitlu 1 verset. Jiena nistaġeb bikom kif daqshekk malajr tbettu minn min sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu u dortu l-Evanġelu ieħor. Mhux għax hemm xi ħadd ieħor, xi Vanġelu ieħor, imma hemm xi wħud li qegħdin iħawdukom u jridu jaqilbu l-Evanġelu ta' Kristu. Imma mqari jekk aħna, da Pawlu l-Apostlu jitkellem, biex laqqas jiena stess ma nista' nbidlu, laqqas Pawlu stess ma jista' jbidlu, jew xi anġlu mis-sema iħabbrilkom Vanġelu ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna, inwissikom ikun misħud. Anke jekk imur Knisja, anke jekk predikatur, ikun misħud. Qod attenta ħilbi. Lord Jesus help me. Jekk tippredika Vanġelu differenti, int ħadkun misħud. Anzi sorry, tiġa misħud. Bħalma ġadnilkom u ntenni ngħidilkom issa jekk xi ħadd iħabbrilkom ħaġa oħra għajr dak li ġar ċivejtu, ikun misħud.
Min mill-bniedem f'sensi jrid tkun misħud. Il-biċċa xogħol ħafna kattolċi msikken, ħanejda b'imħabba di qed ngħidha. Għaliex ħafna għandhom lealtà għamja lej il-Knisja ta' Ruma, bħal ma' xi wħud għandhom lealtà lej il-Knisja Ortodossa da ġifieri, imma aħna mhux dak il-maġġoranza dan li nfaċċjaw, bħal ma' xi wħud għandhom lealtà lej il-Knisja Protestanta, jew Luterana. Daw, this is called religious thinking pride. Bħalma kienu l-Farizej. Sewwa? Jiena għandi lealtà, jiena taħt il-Knisja Internazzjonali li l-knaħ taħt emmelu f'ta' knejjes jisimha Rejma. Imma jekk Rejma tibda tippridka l-ħmeriet u l-ereżijiet, mhux għax jiżbalja l-passer, jiena mhux fuq il-passer qed nibbaża ħajti, fuq Kristus nibbaża ħajti. Sewwa, ġifieri nħobb il-passer ningasal Alla għalih għax Alla użah fil-ħajja tiegħi, imma jekk jiġġarra fil-passer, bye. Jiddispeċini, imma jiena ħajti mhux qed nibniha fuqu. Imma jekk pereżempju l-kamp li jiena parti minnu, li jiena ġej tornatu mibgħut minnu, sewwa jibdew jippritkaw xi tip ta' ereżija, pereżempju li Alla jħobb il-kulħadd u kulħadd tu li Alla u kulħadd ħajsalva. Baj! Eretiku sirt issa, ma rridx nidentifika aktar minn hekk, inti m'intix lejali lej il-Knisja tiegħek. Le! Fejn jidħol il-lejaltà tiegħi number one assoluta beyond question hija lej Kristu. U jekk il-pastor tiegħi jew l-isqaf tiegħi jew il-papa li suppost kien xi darba tiegħi volja qasaf li jeżisti. Laqqas jaf li jeżisti. Sewwa, il-lejaltà tiegħu le tispiċċa totali kaput għax il-lejaltà tiegħi minn ħajjarani l-papa l-isqaf u laqqas il-kardinali ħanidher quddiem Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj. Dik hija Knisja. Amen. Fl-ewwel Pietru 2 jisimgħuha. Warbu mela il-bot minnkom kull ħażen u kull warbu wiċċ bieħor. Lejra u kull xorta ta' tqasqis. Bħal trabi ta' twelit ix-xen u għal-ħalib safi. Il-ħalib tar-ruħ biex bih. Il-ħalib huwa l-kelma. Biex bih tikbru sa ma taslu għas-salvazzjoni. Jekk intom ta' bil-ħaq doqtu kemm hu tajjeb il-mulej. Isma'w vers 4 da Pietru tikteb. Kattolċi, Marka Milleri, Quentin Sherry, nħobkom, nirrispettakom u kelli konverzazzjoni tajbin miegħek bakom. Imma isimgħu għażew, morru ċekkjaw il-Bibja tagħkom għal-Madoff. Morru ċekkjaw dik l-imbirka Bibja. Tidu tkunu tafu l-informazzjoni meta it-textbook ma tħarsux leħ. Għal-Madoff mhix dawwa da. Sewwa. Għax ħasra ċertu nies iridu jitkellmu fuq affarijiet li m'għandhom għarfin xejn fuqu. Mora qara dak l-imbirka kelma qaddisa Alla ħajkun kapaċi titkellem fil-kuntest biblikament, speċjalment hekk ħansemmu suġġetti bibliċi. Sewwa. Jiena ma nistax immur nitkellem. Fuq jien naf kif iddoq pjanu. Naf kif inħares leħ. Naf nisimgħu. Ma nafx indoq, ma nistax nitkellem b'tal xi ħadd li nifhem fuq il-pjanu. Immaġin qed nagħmel programm fuq il-pjanu u ma nafx xejn fuq il-pjanu. X'taħsbu li jiena mhux ċuċ bil-capital letters bit-tikka jekk ma waqgħet li xi tikka. U fuq it-televiżjoni Maltija hemm ruxmata jridu jagħmluha ta' bravi u ma jafux laqqas il-basic ta' xi tfisser il-kelma Knisja. Basta nagħmlu programm fuq il-Knisja. X'inhi l-Knisja? Xi franchise? X'inhi l-Knisja? Xi karro tal-karnival noħorġuh fil-frar? X'inhi l-Knisja? Jekk għandek il-maġġoranza tal-Malti ma assoluta ma jafu xi tfisser Knisja. Jafu qed jirreferi għal binja fejn imorru qudies. Sewwa. Ma il-kelma Knisja xi tfisser? Inti immaġina jiena ngħidlek. Jien illum ħadd shower. Kemm hawn minnkom tiġu b'moħħok f'sensik tiġi tgħidli ma xarrabt. Ngħidlek inti balalu. Għax inti taf li tieħu shower tfisser li ftaħt l-ilma fuqek jew qatt tiddawru ma' sewwa u qatt tieħu shower. Ma tiġix tgħidli imma xarrab pastor. Għax taf li shower tfisser li tħall taħt l-ilma u bdejt inħasel.
Għax taf x'in id-definition. Il-maġġoranza tal-Maltin ma jafux tfisser id-definition tal-kelma Knisja. Għax li kunu jafu il-żiżat ta' ċertu nies li għamlu u kompromessi u ħmerijiet u messaġġi eretiċi li ġu mxandra, inkluż minn dak l-Aziz il-mulej Birku jħenna l-ħpapa tar-Romani Kattoliċi biss, mhux ta' kulħadd dik. Il-ereżijiet li qed jgħid dal-aħħar kieku ma jgħidhomx kieku verament jifhem il-kelma biss Knisja. Għax il-Knisja tfisser tkun distintivament differenti mid-dinja ma jsir bħala. Kemm mqareb dan il-pastor. Halleluja. Thank you, Jesus. Vers 4. Ersqu mela leħ li hu dak il-ġebla ħajja. Pietru qed jgħidilkom Kattoliċi Aziz. Pietru qed jgħidlek ersaq leħ. Ġifieri tersaq leħ. Jiena Kristjan ta' ħammur għand Santa Marija. Ħammur għand Santa Teresa, ħammur għand Ġuda Taddew, ħammur għand il-Papa li int mhux Kristjan, int ċippitatu. Kristjan, ta' Kristu tfisser. Tersa lej Kristu, tadura lej Kristu, tbirek u ta' glorja lej Kristu. Dak ifisser Kristjan. Allora, xuxu paparissima. Halleluja. Mela, u mela, lej Ġesu! Li dik il-ġebla ħajja kienet imwarba mill-bennejja. Imma mażula minn Alla bħala ġebla żiża. U intom ukoll bħal ġebel ħaj, isimgħu aħna. Aħna ġebel ħaj, dik il-Knisja. Ġebel ħaj. Napprezza il-moviment u irtartna li jħobbu jirrestawraw il-binjiet sbieħ ta' Romani Kattoliċi. Imma dik biex il-Knisja? Di il-Knisja? Ġebel ħaj! Halleluja! Imwarba mill-bennejja. Intom ukoll bħal ġebel ħaj imbnew b'dar spirituali. Mela Knisja hija dar tal-Alla. Aħna saċerdozju qaddis biex nofru sagrifiċi spirituali li joġbu l-Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Mela l-unika permezz, l-unika sagrifiċi, offerti li Alla joġbuh huwa dak li toffri b'Ġesu Kristu. Jekk iku dak kollha li kienu fuq il-programm jaqbdu dal-passaġġ u jomduh u jemnuh u jatwah jibdew jiġu riverovlaw. Il-mulejtikom grazzja taraw. Jekk ma tħobbix il-verità, mela il-mulej ħajżommu kami. Għax jekk ma tħobbx il-verità, hekk pami. Għax il-verità mhux il-kulħadd, il-verità għal min iħobb il-verità hija biss għal min iħobb il-verità u jobbot il-gideb. Għax hekk hemm miktub fil-Iskrittura, jien inqiegħed f'Sijon ġebla tax-xewka magħżula u għażiża. Min jemmen fiha ma jkollux għax jitħawwad. Għal-jom ma la tagħmlu dawn huma ġieħ. Għal dawk li ma jemnux din l-istess ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka qed titkellem għal Ġesu. U ġebla ta' diġrif u tfixkil isimgħu ġebel Ġesu ħelu. Ħanejdukom aħwa, aħna smajna ħafna fuq Ġesu jħobbok u Ġesu jħobbok u Ġesu jħobbok. Ara l-Knisja tittiplitka Ġesu jħobbok. Ma mhux biss ta' Ġesu triq il-ħajja u l-verità u wkoll ta'. Ħanejdukom aħwa, li kieku jiena ħantikom eżempju. Ara, poplu Malti wawċi, isimgħuni sewwa, bil-kleru kollu tar-reliġjon ta' Ruma, b'inkluż bil-knejjes protestanti u ortodossi u l-komplement ta' pajjiżna. Isimgħuni. Ħanorikom kek vera intom qed timxu mill-imħabba vera d'Alla. Għax intom taħsbu li għax tħobb tfisser li kulħadd jagħmel li jrid fil-Knisja. Ejja inti Alla jħobbok kif inti. Għasem vers wieħed fil-Bibja ma jgħidek. Imma ma jimpurtax. Mela immaġina jiena sejjer l-airport, kemm għandkom ġieli s-sifru. Taf li inti speċjalment l-airport ta' Malta mhix daqshekk big deal. Imma pereżempju tmur Londra, tmur il-Ġermanja, mela tidħol fl-airport inti,
Sewa, ser ma l-familja tiegħek fl-airport. U inti għandek door 7B. U jiena mmur fuq dawk li jkunu qed jgħinu hemm helpers. Jgħidlu hekk jogħġbok tista' tgħidli fejn din il-gate għax irid ngħaddi minnha għax ħammur pereżempju l-Amerika tgħidli fejn il-gate 7B. U da jgħidli oh bro. Aħna tant ħepp li int magħna. Isma' hawn ħafna gates. Għażel lim trid. Għax daw kollha tajbin daw il-gates. Lim-gate ħatoħodni l-Amerika. U daw kollha tajbin il-gates. Aħna nħobbukom kif intom. Jiena inti l-importanti li nħobbuk. Laqwa li nħobbuk. Imma ħan ispiċċa Timbuktu. Mux ħaddawarni u ħattellifni il-vjaġġ u d-destinazzjoni fejn ixtieq nasal ħan ispiċċa nimmissja. X'imħabba? Dak gideb sfrenat u mhux imħabba vera. L-imħabba vera jgħidli li ma gejt għandi bżonn biex nimmur l-Amerika. Dik imħabba vera, għalhekk imħabba vera ma teżistix mingħajr il-verità. Amen. Halleluja. Grazie Ġesu. Ġesu l-Knisja huma natura waħda. U m'għandhom skop wieħed, missjoni wieħed. Iva, il-verja ħasra l-imħabba tiegħu aħna nemmnu 100% l-imħabba ta' Kristu. Imma mhux għal skaptu li nbiddel il-verità. X'inkella mhux veru nħobbok. U tispiċċa tintilef. Amen. Ġesu għar-ras. Il-Knisja l-arrusa ta' Knisja ta' Kristu. Hija l-riflessjoni ta' Kristu. Għandha l-istess natura ta' Kristu. Aħna ambaxxaturi ta' Kristu. L-ambaxxaturi x'jiġifieri għax inti bħala ambaxxatur. Nagħmlu motina ħanintaqa' mal-ambaxxatur tal-Ġermanja. L-ambaxxatur tal-Ġermanja taf suppost jitkellem liema lingwa Ġermaniż. Jekk nintaqa' mal-ambaxxatur tal-Ġermanja jgħidli ma nafx jitkellem bil-Ġermaniż ta' jien. Ngħidlu kif jista' jkun ambaxxatur tal-Ġermanja jitkellem bil-Ġermaniż? Mela għandna ħafna suppost Kristjani ambaxxaturi ma jafux jitkellmu il-Kristjaniż. Umma l-Kristjaniż, kelma li jiena I'm just making up right now. Huwa l-klim ta' Kristu. Xtejt il-Bibja dak huwa l-Kristjan, il-lingwa Kristjana xejt Kristu. Mela, jekk inti imsejjaħ imbaxxur ta' Ġesu Kristu, skont it-tieni Korintin kapitlu 5 minn vers 28, inti suppost titkellem bħal Kristu. Ħanilkom Mark Camilleri with Love from River of Love by Pastor Gordon Germanshe. Ismawni. Mark, Quentin, Muraqra, kemm kien mimli mħabba Ġesu meta tkellem ma' 7 knejjes. U wara taqbaċ l-imħabba tiegħu jirnexxilek x'tifhimha. U tara kif il-daw is-7 knejjes eżżiżhom. Imma inti fl-infern toqgħod tgħidilhom bl-infern. Lil min tħobb tgħidlu l-verità. Għax l-iktar ħaġa li l-missjoni tal-Knisja għal-reġuni li qiegħda fuq id-dinja teżisti hija biex iktar irwieħ isalvaw u ma jmorrux l-infern. Dik l-iktar missjoni importanti li l-Knisja għandha fuq din l-art mela li jien għandik bot pażola u biżelli għax m'għandekx tiekol. Grazzi mulej għal-missjonijiet u minn dan il-att il-Knisja Kattolika Romana għamlet ħafna ġid rigward
missjoni u xogħol filantrofiku. Għal dak li ma kontux tafu li qed tissegwu llum, aħna River of Love, apparti li hemm knejjes oħra sa fid-dinja River of Love f'seb'a pajjiżi differenti. Aħna wkoll għandna xogħol filantrofiku ġewwa l-Pakistan, għandna xogħol filantrofiku ġewwa l-Uganda u River of Love Malta tissapportja da kollu. Dak huwa xogħol filantrofiku. Imma mhux akkosta l-Vanġelu. Nimlulhom żaqhom u nibagħtuhom l-infirm żaqhom imlija. Intu għam il-Vanġelu, xandu l-Vanġelu, jisegwu dan l-artal, jitraduċu il-lingwa li nipritka kull nartaħal bl-Inglis fil-Ugandin, fil-Pakistani, sawa u fil-lingwa Taljana, mela. Akwa xolli si River of Love. Għalek hija Knisja Apostolika. Ara, intom li tħobbu l-verità, pija ma tħobbux l-verità, mintom ġdennija l-verità. Intom li tħobbu l-verità. Morru studjow l-atti tal-apostli. Għarek il-Knisja li inti tattendi fija, tixbaħx b'xi mod il-Knisja li tissemma l-atti tal-apostli. Jekk ma tixbaħiex, it's time for you to wake up and you realize that you've been deceived and misled. Okay. Il-Knisja tissejjaħ il-dawl tad-dinja, d-dawl ta' Kristu f'din id-dinja. Halleluja. Glorja lil Mulej Qaddis. Grazzi Ġesu. Għaliex fil-programm intqal għaliex ħafna mhux qed imorru ta' Knisja. Ngħidilkom waħda mill-veritajiet għax hija boring as hell. It's as boring as hell. Qabel jiena kont kattolku committed. Fi żmien meta kont imur Knisja jiena kont tagħmel 20 minuta, nofsija massimu. U kont il-ħin kollu nħallsu l-loġġ. Meta ntqajt ma' Ġesu Kristu u bdejt nattendi Knisja karizmatika Kristjana Biblika, għaddew sa dejw klassijiet il-listra l-ħin kif tar. Qed tifhmu differenza għal min irid tifhem, min ma jifhem, kompli tifhimx. Qed tifhmu differenza? Mhux tal-li outdated, tal-li is dead. Tidnejdikom il-kelma biblika x'inhi? Ikabod. Il-glorja talla sparixxitu taret il-bod, bye bye. Dottrini. Taf kemm hemm dottrini folos fil-Knisja ta' Ruma? Turrum dottrini folos. Per eżempju, għal dawk li jdu jisijafu iktar, għanna ruxmata messaġġi fuq il-YouTube channel, morru smaħħom, morru għarbilhom waħda. Sawa, ħandikom naqxej basic. Il-Knisja, per eżempju, fl-ewwel Timotju kapitlu 3 tgħidlek li min immexxi l-Knisja, apparti li suppost naqqas jissejjaħ qassis, imma ħalli dik mhix meġġuri. Jissejjaħ pastor. Sawa, suppost ikun miżewweġ, ikun jaf imexxi lil dawru sewwa, u mbagħad imexxi l-Knisja. Fil-Knisja, fil-ħdan il-Knisja Kattolika ta' Ruma, għandhom ruxmata qassisin imsik, ngħidilhom, li huma they are burning because they're burning in the areas where every one of us burn, naturally speaking, come on, let's be honest. And that's why you get married. Hello. Bing. Imma daw imsiken sforzati ma jistgħux jiżewġu. Milli ma dottrina minn qabdek. Taf xejlek il-komplement tal-iskrittura mor qara l-ewwel Timotju kapitlu 4. Il-komplement dak wara dak il-passaġġ jgħid Pawlu li dawn huma dottrini ta' xjaten taf. Biex imbagħad għalhekk inti għandek ħafna jtilqu mill-Knisja Kattolika ta' Ruma, u mbagħad għandek ħafna bosta anka jiddispjaċini ngħid, u dan huwa fatwa li morru fiċ-riċerki. Inkluż nies li llum il-ġurnata l-identità tagħhom ħawdulhom il-pedamenti tal-identità tagħhom, hemm persentaġġ minnhom u mhux żgħir il-persentaġġ kienu abbużati minn dawn l-istess nies jissejħu fathers u minflok intaqgħu mal-father intaqgħu ma' monstru għax abbużhom sesswalment. Il-Knisja ta' Ruma Kattolika fuq di biss jiddispjaċini għalikom. Fuq di biss ukoll żborżjawha għax hemm ruxma ta' skandli mhux wieħed jew tnejta. U Malta u ħafna iktar għadhom ma kixfux. M'għandniex interess li nikxfuhom, jiena naf minnhom, ma mhux ħanikxifhom. Sewwa, min irid jikxifhom hu. Però ħanejdulkom ħaġa, il-jum tal-ġudizzju ġie għal kulħadd. Aħjar tikxfu s-seta milli dak il-jum.
Jekk inti abbużaj b'xi tifel jew tifla, jaqbillek tgħid sorry issa, iva ħadd ir-riskja tmur il-ħabs. Ma itlob sum, forsi dik it-tifla llum kibret jew dak it-tifel kiber u jaħfillek. Bħalma brother li hija parti minn il-familja kien abbużat għal snin twal minn assisin kattoliċi, kien dbiet minn Alla, beda jara l-programm ta' ħabbejtek, resaq lejn Kristu u l-familja kollha tiegħu u mar jaħfir il dak ir-raġel assis ġol ħabs jaħfillu u jgħidlu jien ħfirtlek wara li sab il-Kristu minn River of Love. Inkoraġġejtu jmur jaħfillu, inkoraġġejtu jmur jitlob għalih, għax b'kull rispett ngħidilkom, u b'onestà assoluta x'għand il-biża' Alla. Ma nixtieq li l-ebda assis imur l-infern. U l-ebda pastor, u l-ebda bniedem u minnu. Imma dawn ma fajtu fatwali. Jiena ma dik it-tip ta' xirka, grupp, ma rridx ikolli xi kolli xnejt x'naqsam xejn bħala identità. Inħobbhom, min iħobb il-verità isiba fil-kelma, fil-Bibja u jarbel il-kull ma jisma'. Ħobb il-kulħadd, immarbel il-kulħadd ukoll. Amen? Jiena fittixt u bil-grazzja tal-Alla sibt. Il-Knisja jassaltna Alla fuq din l-art. Ġesu għalina. Itolbu, tiġi saltna tiku kun li tinti kun fil-semmu kol fuq din l-art. Ix-xewqa ta' Kristu li tiġa bdiet għax Ġesu bdija s-salta Alla fuq l-art. Li aħna l-Knisja inkunu l-estensjoni bej sema għad-dinja qed tmut u marida. Il-Knisja hija r-risposta. Ħafna drabi taf xi tisir fi pajjiżi differenti, il-Knisja hija l-problema. Il-Knisja hija risposta suppost. X'għandna? Għandna bosta knejjes jagħmlu rixmata kompromessi. Jekk tagħmel il-kompromess, inti m'għandek ismawni. Kattolċi Rumani tal-affarijiet tagħkom. Jekk tagħmel il-kompromess, inti kissirt id-dritt li tippridka il-Vanġelu. Ma nistax jiena impejjeb u jiena lilek niġi ngħidlek tpejjibx. Wieħed li kien fuq il-panel qal li sfortunatament u għandu naqra raġun fuqha meta l-Kristjaneżmu beda jinfirex. Għax inti il-Kristjaneżmu beda 2000 sen ilu. Il-Knisja Kattolika ta' Ruma bdiet 350 sena wara l-Kristjaneżmu u ħanejdilkom għal dawk li forsi jgħidu għax il-Knisja Kattolika kienet l-ewwel waħda, number one mhux vera hija gidba wkoll dik. Sewwa, imma jien nagħmlu mod hemm xi verità fiha dik. Nista' nassigurak illum b'assolutà b'awtorità assoluta li l-Knisja Kattolika ta' madwar 350 jew 70 jew 75 nagħmlu mod 400 sena wara Kristu ma tixbaħ xejn lil tal-Knisja Kattolika ta' Ruma tal-lum. Xejn ma tixbaħha. Number one żiedu turrun dottrini li dak iż-żmien laqas kienu joħolmu bihom. Mura ra kemm dottrini żiedu wara l-1000 sena wara tal-Knisja. Ġifier meta xi ħadd jgħid xi Knisja Kattolika kien mill-bidu. Li kieku vera li mhix l-assolutament fil-verità. Ma tixbaħ xejn il-Knisja tal-bidu xorta. Xejn. Issa di ħanet xi ħaġa l-opinjoni tiegħi. Tista' tgħiduli eżis Kattolċi, għaliex tilbsu rixmata paniġirku ta' kostumi. Kpiepel, ilbies. Do you think that relates? Għaw min jgħajjar li għax jena l-bessut. Imma l-menu, it is relatable. Aħna mhux qed ngħixu f'kuntest ludi fejn il-qassisin ta' testament qadin li m'għandhomx jaqsmu l-qassisin ta' testament ġdid li ma jeżistux by the way jew il-qassisin ta' b'kull rispettu mħabba Kattolċi ta' Ruma kienu jilbsu ċertu attire il-biss għax kien f'kuntest ludi bibliku. Aħna liema l-biss Kristu qalek tittilbes biex inti tkun tidher l intqassi. Apparti li għal darb'oħra is-saċerdazzju bħala affiċċju ma jeżistix fit-testament ġdid. Infakkarkom Efesin kapitlu 4 vers 11, l-ewwel Korintin kapitlu 12 vers 28 sa 30, Atti tal-Apostoli kapitlu 13 vers 22, Atti tal-Apostoli kapitlu 10, whatever. L-unika ministeri li Kristu tal-Knisja hija apostlu, profeta, evangelist, raj u għallim. Daw huwa l-5 ministeri governattivi. L-ebda wieħed minnhom ma jsejjaħ
Assis Kattoliku b'imħabba u verità mal-verità. Halleluja. ħafna Kattoliċi huma disillusioned. Disillusi. Għaliex ifittxu l-verità ħasra u ma jsibuhiex. Però ningrazzja Alla, eluf kbar ta' Kattoliċi Rumani qed isibu l-Kristu fi knejjes Kristjani Evanġeliċi bħal jew simili ta' River of Love. Immaġinaw xi ħaġa tal-waħx trid. Qatt ma ħseb ta' diet naħseb issa. Immaġina l-unika knisja li inti tista' tmur u tattendi u tara hija l-Knisja Kattolika Ruma biss teżisti. I believe. Apparti li l-Kristjaneżmu dejjem Kristjaneżmu kien jissejjaħ u fl-ebda passaġġ Bibliku ma qatt ma kien jissejjaħ Kattoliku, imma immaġina li kieku il-Kristjaneżmu ma jeżistix, kull ma tara bħala jekk tittersaq lejha huwa Kattoliċiżmu Ruman. That would be a sad reality. I believe it's God's mercy li dejjem jaħdem għal-salvazzjoni tal-poplu. Li għajjem knejjes Kristjani li fihom jiġi mxandar il-Vanġelu bla tlaqli u bla tidwir. Mark Camilleri għal xi ħaġa fil-programm, morru waraw il-programm. Għal neħħejtu l-organi. Għalkemm ftakar anka fil-funerali għamlu l-organi. Ġifieri billi għandek organi ma jfissirx li għandek xi. Imma neħħejtu qassartu l-messaġġi minn 20 minuta għamiltuhom 10 minuti. Biex tippruvaw tattiraw in-nies u iktar tiżvitjaw il-knejjes. Tidnejlek x'inhi l-problema ikabod Mark Camilleri mur studja. Il-glorja telqet. Għaliex l-mużika ma tattira n-nies. Jekk tgħid mużika tajba lum in-nies ma jiġux ma jmorrux Knisja Kattolika, jmorru kunċert. Jew jixu stereo jqogħdu jdoqqu l-mużika. La l-inċens, illum l-inċens issa tixtrih minn fuq il-monti, rux ma ta' tipi. Taf x'tibni knisja? U hawnhekk irdu noqogħdu attenti biex aħna nibqgħu umli. Il-Knisja jibnija id-dilka tal-Ispiritu Santu. Mhux it-titli, mhux il-paniġierki. Nista' falli xi ġuri River of Love. Mhux għax jiena gustus. Mhux għax jiena nilbes is-suits. Għax hemm dilka li Alla tefaq fuq din il-Knisja biex bosta jersqu. U jersqu lej Kristu mhux il-pastor. Lej Kristu. U tista' tagħmel kemm trid snin ċimiterju għajmin seminarju. Ma tikx dilka. Id-dilka tal-Ispiritu Santu tiġi li qalbek tkun vera tħabba tal-mulej. Għal-mulej! Tqattaħi miegħu, tkun les li ma tagħmilx kompromessi. Timxi fl-imħabba dejjem. Nar qatt ma tawweġ il-verità. Amen, aħwa. U di ma toġ biss għal-Knisja Kattolika ta' Ruma ta'. Tottu kol għal-bosta Knisja Evanġeliċi ta' li qatt ma jaraw qatra qawwa, qatra miraklu, qatra ħelsien xejn, għax jissejħu parti mill-Knisja mejta għalija. Ġesu ma jgħidx li kif jiġi mis-sema l-ewwel ma jmutu ma jqumu mill-mewtu mal-mejdin fi Kristu. Dawk ħajkunu Kattoliċi Rumani, Protestanti, Ortodossi u bosta Evanġeliċi li ma m'għandhomx qatra ta' Spiritu Santu fil-Knisja. Mejta fi Kristu. Dik hija ċajta qed ngħidha jien, però fiha ħafna verità. Hallelujah. Praise and worship to me, waħan għandolbu.
Madwar id-dinja l-lum il-ġurnata Alla taqajjem moviment tal-Ispiritu Santu. Poplu li huwa maħbub ma' Ġesu Kristu, mhux mar-razza u r-radika tiegħu. Jitolbu Ġesu Kristu, jfaħru Ġesu Kristu, għalhekk jisejħu Kristjani. Ta' Ġesu, ta' Kristu, disċipli, segwaċi ta' Ġesu Kristu, mhux fans. Jesus Christ is not looking for a fan club. He's looking for followers. Amen. Hallelujah. U l-Knisja jiva titilħaq il-gruppi kollha ta' nies, suwed, bojod, viola, blu, oranġo, straight, mawġin, nofsom mawġin u nofsom straight. Kollha xi tilħaq għax Ġesu mut għal kulħadd. Imma isalvak biss il-messaġġ tal-verità ta' mhux il-messaġġ tal-kompromessi. Jiena lilek ħalisni il-messaġġ tal-verità. U mhux qed ngħidlek li dejjem oġobni u mhux qed ngħidlek li dejjem kien komdu. Imma inti xi trid? Komdu jew riżultati? Xi trid? You want results or comfort? If you want results, ħares lejn Ġesu. Kul il-Bibja. Imxi fl-imħabba assoluta u tawweġ darba il-verità tal-Alla. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Ikkun infaħħal ismek għaddi jismolej. Sfortunatament, illum, il-Knisja Kattolika ta' Ruma hija miżawda b'kompromessi ma' sekularizmu, globalizmu. Meta nħarsu lej l-istorja tal-Knisja Kattolika Romana, inkluż bħal protestanta ħalli nkunu onesti. Tex kemm qatlu nies? Taf kemm qatlu nies? F'Malta, fl-istorja politika ta' Malta. Kemm żmien tal-interdett, iż-żmien tal-inkwiżizzjoni. Min naħseb għamilhom da? La kien Kristu, la kienet f'moħħ Kristu, la kienet parti mill-missjoni ta' Kristu. X'ma jitnafrux il-nies li jibdew jiskopru daw il-veritajiet u jaħarbu. You wanna blame them? X'ingħidu għal dawk in-nies li għad għandhom familjari għadhom ħajjin sal-lum il-ġurnata u kemm ġew maltrattati fi żmien 70, 60, 50 jgħid. Għaw minnhom għadhom ħajjin sal-lum il-ġurnata, familjari, membri. Jiena ma rridek li inti tobgħod, ma rridek, mla jiena u laqas iktar u iktar Ġesu Kristu ma rridek li inti tobgħod il-ħadd. U ma tistax tobot la qassis, la saġerdot, la esqof, la pastor, la ħukla, il-ħadd ma tista' tobot, imma nifhem għaliex inti b'naffar u mweġġa. Għax daw mhumiex la kien il-messaġġ ta' Kristu u laqqas kienet il-missjoni tal-Knisja. U m'għandha xejn saqsam ma' Knisja ta' Kristu. Għalhekk il-mulej jgħidlek titlob għalihom. U żgur li titlob għalihom. U tlob għalihom minn qalbek. Illum fid-dinja taf li jeżistu pajjiżi li xi darba kienu Kattolċi Rumani u llum il-ġurnata m'għadhomx. Nixtieq ngħidilkom li bdieqa mhux kull pajjiż li kien Kattolku Ruman sar Kristjan, hemm minnhom saru atei. Hemm minnhom saru Musulmani. Però nirringrazzja Alla hemm bosta pajjiżi madwar id-dinja llum il-ġurnata li l-Kattoliċiżmu sar il-minorità u l-maġġoranza saru Kristjani Evanġeliċi. Glorja għal Ġesu. Ma ismawni, bħalma ġirat l-Knisja Kattolika ta' Ruma jisa jiġru l-Evanġeliċi ta'. Ma tistax minn xi ħaġa tinsiex. Ġesu jgħidilna jitolbu biex Alla jtikom il-ħobs ta' kuljum. U attent għax tal-bieraħ immuffaq. Aħseb wara ta' 100 sen ilu, ta' 300 sen ilu. Le. Ġesu għandu kelma friska kuljum għall-Knisja tiegħu. Mhux il-Bibja tinbidel ta' dak tgħidx ħmerijiet ereżijiet, arbad mhux tidaj u tgħid li int Kristjan. Imma il-messaġġ ma jinbidilx. Amen.
Thank you, Lord. Kemm minnkom intom River of Love illum ġurnata bil-grazzja tal-la u għal-glorja tal-la. U għed nikbru. Malta u għawdex illum namlu bejt minn 100,000 familja. Taf xejn il-maġġoranza tagħhom kienu kattoliċi Rumani. Tidnejdilkom bimħabba u verità? Ara ma tmorrux qatt lura lejn l-Eġittu. L-Eġittu żammitkom bi-skjavi. Ħobba mill-Eġittu. U f'meta tista' oħroġ il dawk li għadhom skjavi mill-Eġittu. Bla biża' u bla tlaqliq. Min irid jisma' huwa denju. Min ma jrid jisma' ħallih jibqa' għami. Ġesu ġie għal kulħadd, imma Ġesu kol jaf li mhux kulħadd ħajaċċettah u ħajilqa' l-verità. Thank you, Lord. Għajni tal-boħwa. ħattu biġi. Għanda l-Knisja tkun parti li tinfluenza l-politika? Jekk inti għandek ruxmata politikanti li jgħidu li huma msara, inti ma tkunx nisran jew Kristjan il-ħadd biss ta'. Dawk li intom politikanti u tgħidu li intom insara, suppost il-ħajja tiegħek hija ta' Kristu. Mitnej sal-ħadd minn xi tqum se xi torqod. Stop, that's it. Ġifieri, mela m'għandix il-Knisja tinfluenza il-politika mhux ovvja. Isma' meta ngħidu politika, taf x'inhi hija policies. Il-policies, Alla jrid il-policies tas-saltna jinvadu din l-art. Kieku vera dawk li huma politikanti Malta, mhux tal-li ma jdaħħlux l-abort, laqqas isemmuh darba. Jew ibidlu l-edukazzjoni, jew iniżlu l-età ta' meta wieħed jista' jagħmel sess. Dak Kristjaneżmu. Għaliex għandna ħafna politikanti jgħidu li ma kattolċi nsara u x'tfisser Knisja minnu Kristu u x'inhu Kristjaneżmu laqqas għandhom ħiel. That's what the Roman Catholic Church of Rome produced. Paganism, secularization, globalization. Dak il-produġiet il-Knisja ta' Ruma. Issa tgħid li ma naf ta' minnu tal-laqaj anka jiena naf. Imma tgħidilkom il-maġġoranza fl-esperjenza tiegħi minn sab il-Kristu. Minn sab il-Kristu kattolċi, ħafna minnhom maġġoranza ngħidilkom segwew it-TBN, il-God TV, il-Daystar TV, ħabbejtek saru Kristjani. Ma jġiex il-River of Love, imma illum fit-tmejmin tagħhom huwa Kristjan. Amen. Għandha Knisja jkollha flus. Għandha jkollha flus. U żgolli number 1 għandek Luqa kapitlu 8 vers 1-4 tgħidlek bl-aktar mod ċar li Ġesu Kristu kellu min jissapportjah anke finanzjarment. Infatti tant kellu flus Ġesu li kellu account full time miegħu. Jismu Ġuda. Sewwa, imma l-flus ma tiġbrux bil-qerq. Ara ħallinna l-proprjetà tiegħek u nitolbu għalik biex titla mill-purgatorju malajr. Issa simgħuha tajjeb Kattoliċiżmi, Knisja Kattolika, prosit li intom qed tagħtu xi proprjetà. Imma ħan niggiskom daqsxejn għall-verità. Jista' jkun li dik hija proprjetà li xi mitzanilu wettuhom li ħajmorru l-ġennek ħalluhilek warahom. Iva jew le? Jista' jkun, ma nafx mhux qed ngħidilkom li jekk, imma jista' jkun faċli nagħtik proprjetà tiegħi għax ħallitili għax in-nanna ħallitha lill-Knisja. U issa il-proprjetà tan-nanna ta' Mizzanilu qed tagħtuha lin-nies li għandhom bżonn filantrofija. Praise God, kemm nidher sabiħ il-Knisja. U tqul l-ewwel serqiet ta' Mizzanilu, issa nagħtuha l-bxejn, Jalla jien żbaljat. Les nikkoreġġi ruħi. Imma saru daw il-ħmerijiet. Saru daw l-ereżijiet. Iwedu n-nies il-purgatorju jew il-ġenna fuq is-sodda tal-mewt. Jara, how sweet. Taw dar issa għal-karità. Nice. Keep it up, keep doing it. Fil-kastuna waħda għandna ħafna fiex nagħmlu. Halleluja. Anka, it-tieli me it-tieli xorta noħodha, toħodha l-faser, użgur noħodha. Mena ma noħodix, wara kollox kull ma huwa tal-missier. Kull ma huwa għandna hawnhekk huwa f'dak li għal żmien temporanju biss.
Amen. U jekk huwa l-Vanġelu mela le, għax noħodha. Anke jekk ġini jekk huwa satanisti ġitini dar ukoll noħodha. Mbagħad nagħmluha Kristjana, that was the big deal. Għaw xi ħadd għandu dar mimli fatati u ħsari. Ma tridix għax ħadd ma jirġi għodha. Tieli mur noqgħod magħha jien, fih. U inti kemm ħadoqgħod fid-djar? Inti ma ħana dak ħanoqgħodhom kollha jiena, nikkonsagrom inbirikom imbagħad imbaħħuhom. This is called, no, it's called conversion. We convert houses. Mela, you have to be wise. The wealth of the wicked is laid up for the righteous. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Gloria lil mulej qaddis. Ħadtu pjaċira ħwa lejla. Gloria lil mulej. Ejja nqumu l-wifqa. Xi ħadd qalli laħam, jalla jekk hija laħam attakħa biċċa. U tkula moda. U please kun ġenerus ix-xerja li kell tiegħek. Amen. Għaw xi ħadd illejla? Amen, amen, amen. Għaw xaħat il-lejla jgħid li pastor dal-klim kien għalija kelli bżon nisma' għaw xaħat ħannara, halleluja. Għaw xaħat li inti għattara dal-programma ta' dal-messaġġ u tgħid li pastor jien illum għandi bżon insalva. Immur knisja mini u xini. Imma għandi min iżgur jekk kienx imweled minn ġdid, għandi min iżgur jekk kienx salvat u dnubieti maħfura u Ġesu jgħidlek jekk inti ma titwilidx minn ġdid ma nistax kollok il-ħajja ta' dejjem. Din hija problema u problema serja u għam bżonn li inti tkun imweled minn ġdid. Jekk inti l-lejla hawnhekk tgħid li pastor jiena nixtieq nkun salvat, nobiti nixtieq li nkun żgur li huma maħfura, nixtieq li ngħid il Ġesu Kristu jiġi f'ħajti u jsir is-Sit u Salvatur tiegħi. Li tolbok pastor, itlob għalija hawn xi ħadd il-lejla xi ħadd jgħidu l-Ġesu għal idea. U għal min iktar. Tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu min iktar. Għal idejk min iktar. Hawn xi ħadd ieħor jixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu. Kulħadd jolli idejh lejn mulej issa stess. Brother Quintin, Brother Mark Camilleri, ejdi talba warajja intu gol. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nafla ħataraw ħaxan nibatulkom il-link. Anyway, we love you. We thank God for you. We love you. We really love you. We really love you. U nitolbu ta' spissa likom. U grazzi mulej ta' xogħol li tagħmlu, imma jalla fejn jidħol l-eternità u ruħkom ma tagħmlu l-ebda kompromess. Ejn nitolbu flimkien. Kulħadd jitlob miegħi. Mr. Qaddis, grazzi tal-imħabba kbira tiegħek. Grazzi Ġesu li inti bat ġejt fuq din id-dinja. Inżilt fuq dak is-salib misħut biex issir saħta għalija. Tuħu dnub kollu tiegħi. Batejt f'posti minn floki mulej. Għandi bżonnok Ġesu. Jien mhux reliġjoni irrid relazzjoni ħajja miegħek mulej. Għalhekk nitolbok minn qalbi l-lejla. Ejja f'qalbi Ġesu. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Salvani. Aħfil id-nubieti. Jina midneb, mulej, għandi bżonnok, jien għandi bżonnok, Ġesu. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. U imlini bl-Ispiritu Santu. Għallimni nħobb il-verità. U nobot il-gideb. U għallimni mulej nos dak li huwa prezzjuż u qaddis għalik. Millum il-qudiem jina ħanpoġġi l-fidi tiegħi, mhux fil-bniedem, imma ħanpoġġi l-fidi tiegħi fi Kristu Ġesu. U biss is-Sit tiegħi, u biss is-Salvatur tiegħi, u biss ħadd iktar limit għalija fuq is-salib. U li permess tiegħu tal-mewt tiegħu biss, u l-qawmin tiegħu biss jien salvat. Dan mhux mertu tiegħi, dan mhux għax jiena tajjeb, dan għax inti tajjeb Ġesu. Salvani u llum ikteb ismi fuq il-ktib tal-ħajja mulej. U nitolbok użani mulej, ħalli bla mistħija, bla tlaqliq. Minar ma ndawwar jew nagħmel kompromessi mal-verità u bimħabba dejjem ejni ħalli nxandar l-imħabba ta' u s-salvazzjoni ta' Sid Ġesu Kristu ma' kull minn nintaqa'. Lilek mulej nagħtik glorja u tifħir minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. I'm hot. I'm sweating.
Amen. God bless you, sister. Hallelujah. Eżez aħwa, Maltin u għawċindom direktu dal-program. Bimħabba u l-verita. Xanden irkom dal-messagġ. Issa sta għalik. Kemm inti tid il-verita. Sawa, titkun integru. Titkun integru. Il-verità mhux dejjem faċli, però dejjem teħilsek. Tfejqek. Is-salvak. U jiena u inti fuq kollox irridu nħobbu l-verità. U nħobbu lil dak li ħabbna, Ġesu Kristu. U nħobbu l-xulxin ukoll ovvja. Issa li nħobb il-xulxin ma jfissirx naqbel ma' kulħadd, imma nħobbok ukoll. U nixtieqlek il-ġid, inbien inti li qed tara dal-programm u qed tara dal-messaġġ. Alleluja, ipija, ejja naqgħod magħna għada fil-ħodu fl-10 ta' fil-ħodu hawnhekk. Kun magħna l-ġimgħa d-dieħla, l-erba' fis-seba', is-sib fis-seba' u kull ħannar ta' ħadd. Il-paċi magħkom. Ixxerja dal-messaġġ, please. Ixxerjaħ ma' xi ħadd. Ibatuwilu il-Quentin, ibatuwilu l-Mark. Ibatuwilu minn dawk in-nies kollha tal-programm. Inħobbukom, il-Mulej jbirikkom u nitolbu għalikom. Imma l-verità ma nawġuha għal ħadd. Kun infaħħar Ġesu Kristu. U għal dejjem ikun infaħħar. Ciao, ciao, God bless.